It-tnaqqis tar-rata tal-VAT minn 18% l 7% l-istabbilimenti tal-catering, ristoranti u kiosks il l-Partit Nazzjonalista qiegħed jimbotta l quddiem hija importanti ferm u hija essenzjali mhux biss għat-titjib tan-negozji iżda wkoll għall-kompetittività. L-erba' filgħodu Net News tkellem mas-segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Matthew Paċ kif insista li pass bħal dan huwa importanti għas-sostenibilità tal-industrija fejn spjega li preżentament f'kuntrast mal-pajjiżi ġirien f'Malta għandna l-ogħla rata ta' VAT għal dan is-settur. Hija importanti ħafna s-sostenibilità tal-industrija, meta ngħid tas-sostenibilità kemm qed ngħid lokalment, meta nipparagunaw ma' ħadd ieħor fl-akkomodazzjoni fis-settur turistiku, kif ukoll madwar l-Ewropa madwar il-Mediterranean Basin. Malta għandha l-ogħla rata ta' VAT fuq ir-restaurants ta' 18% apparagun mal-ġara kollha tagħna ġewwa l-Mediterran, ġifieri l-Italja qiegħda b'10%, Franza 10%, Spanja 10%. Issa tagħmel insemmi wkoll li Malta timporta prattikament kull ma tikkonsma tal-ikel. Malta timporta 70.8% u l-Italja timporta 8.6%. Da 7% jimpatta u jgħin ħafna lill-industrija biex tkun iktar sostenibbli għax l-industrija għandha daqsxejn spejjeż mhux ħażin. Fil-waqt li insista li t-taħdidiet mal-Gvern għadhom għaddejjin, Paċ spjega li għal dawn l-aħħar 5 snin lejs ilha tisħaq dwar dan it-tnaqqis. Illi flimkien miegħu tiddaħħal sistema fejn it-taxxa li tħallas direttament u minnu fih lill-Gvern mingħajr xkiel żejjed. Ikun hemm point of sale system li r-ristoranti kollha f'Malta u Għawdex ikun hemm qabdin real time mat-taxxa teknikament. Jiġifieri jekk restaurant jagħmel 3 sigħat u ma jmissirx il-point of sale, it's automatic, jiġifieri jibda more inspectors on site biex jenforza, it's real time. Awtomatikament ħajkun hemm iktar compliance, jiġifieri il-proposta tagħna hija dik mhux sempliċement innaqsu. Issa kif inhu l-benefikat għalina r-restaurants, jiġifieri r-restaurants bażikament kull 3 xhur meta jiġi l-VAT return il-cash flow depletion li jkollhom kif jagħmlu check tal-VAT huwa trement u jimpatta lin-negozju. Hekk kif il-Gvern daħħal 7% on the day m'hemmx 3 xhur jistennew għal-VAT return jew saħansitra hawn min għandu payment program, jiġifieri jiġbor on the day, it's immediate cash flow għall-Gvern. Matthew Paċ sostna li fil-waqt li l-Ministru Klaj Karwana stqarr il matul l-2025 il-Gvern daħħal madwar 234 miljun euro VAT mill-istabbilimenti tal-catering, skont dawn il-proposti li preżentawlu sentejn ilu il-Gvern saħansitra kien idaħħal aktar. Aħna preżentajna dokumenti lill-Ministru tal-Finanzi sentejn ilu pre-budget fejn aħna kieku daħħal implementa fil-2025 ma kienx daħħal 234 miljon biss, però kien daħħal 251 miljon, teknikament kien hemm loss ta' 17 miljon. Dokument konna preżentajni, ovvjament ġi studjat minn naħa tagħna nagħmlu ċertu esperti u ma kienx taken on board, però ta' min insemmi li għadna in talks fuq is-sitwazzjoni. Intant Paċ fakkar illi dan it-tnaqqis fir-rata tal-VAT mhux biss ikun ta' benefiċċju għan-negozji li ammontaw għal aktar minn 4,000 iżda wkoll benefiċċju għal madwar 30,000 ħaddiem illi din l-industrija timpjega. Dis 7% għandu bżonna għal profitabilità, però mhux biss ta' min insemmi kulħadd qed isemmi r-restaurant owner u konsumatur li qed ninsew li dawn ir-restaurant owners li minnhom hemm xi 4,500 mhux 3,000 biss jimpjegaw il fuq minn 30,000 ruħ, naħseb dawn 30,000 impjieg huma importanti għall-workforce ta' Malta wkoll. Lejs temmen li dan is-suġġett għandu jkun evitat milli jiġi magħmul bħala ballun politiku u li jeħtieġ qbil bejn iż-żewġ partiti għal ġid tal-industrija.